Malta Żagħżugħa hija viżjoni li tirrifletti partit b'saħħtu u dinamiku li jilqa' l-kontribut attiv ta' kulħadd. Ex-R Joseph Grech, il-President tal-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista, hekk kif il-ħadd ta' bidu għas-sessjonijiet tal-Kunsill Ġenerali li se jsoktaw anke il-ġimgħa d-dieħla. Il-President tal-Eżekuttiv jgħid li l-Partit Nazzjonalista huwa partit li jimxi l quddiem billi jibni fuq l-esperjenza taż-żgħażagħ. Malta Żagħżugħa tfisser pajjiż li jħares il-quddiem u li jħaddan il-bidliet li nistgħu nġibu flimkien. Huwa pajjiż fejn iż-żgħażagħ huma attivi, fejn għandhom għażliet u ħelsien biex jiżviluppaw il-potenzjal tagħhom u fejn kull individwu jista' jikkontribwixxi għal futur ta' Malta. Bħala partit irridu naħdmu biex nibnu din Malta Żagħżugħa, fejn iż-żgħażagħ mhumiex sempliċement ċittadini passivi, imma huma protagonisti attivi fil-ħolqien ta' Malta aħjar għal ġenerazzjonijiet preżenti u futuri. Joseph Grech saħaq ukoll li Malta Żagħżugħa m'għandix ikollha biss mexxejja li josservaw u insista li Malta jisħoq ilha viżjoni għal sostenibilità. Hawn il-President tal-Eżekuttiv Nazzjonalista sostna li l-politika l-futura għandha tkun ibbażata fuq ekonomija b'saħħitha u impjiegi pagi aħjar. Joseph Grech insista li Malta Żagħżugħa għandha tkun pajjiż ġust li jġielet id-diskriminazzjoni u pajjiż li ħares il-qudiem bl-attiviżmu taż-żgħażagħ. Intant fl-istess sessjoni ġew approvati l-minuti li raw mit-teżorir Veronika Perici Kalascione. Il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista jissokta nhar il-ġimgħa b'sessjoni oħra li fiha jipparteċipaw il-kunsillieri tal-istess kunsill.